segwu trazzjoni għal Tarxien ballon u d-infettul. Swieqi jitlejjew parzjalment, attenzjoni għal second ball ta' Tarxien, tajba dell'azzjoni, ballon lura ċans ta' konklużjoni, mill-botu ballon ftit barra. Jidellek li hemm defjazzjoni u l-ewwel corner ta' partita. Williams kontra l-barra folta ta' ħames players. Fil-fatt sejko Williams jikkonkludi ballon ftit barra. Swieqi li komplu jiddefendu Tarxien li komplu jimpostaw il-logħba. Williams. Williams bil-ballon. Ballon vertikali ta' operazzjoni. Attenzjoni, konklużjoni u gol. Go! Jeskorjaw Tarxien. Jeskorjaw Tarxien. Azzjoni tajba minħa ta' Williams. Ballon vertikali. U Tarxien nistgħu ngħidu meritatament. Imorru fil-vantaġġ. Wieħed xejn. Bravo, jipprova finta tajba, jibqa' javvanza, jitfa' cross, daqqa ta' ras, u Swieqi ġejbu gowl ta' draw. Cross tajjeb ta' plej, bravo. Daqqa ta' ras, u Swieqi mill-ewwel, jagħmluhom wieħed wieħed. Ġustament għal dak illi għamlu anke Swieqi li xhom iġejbu l-scoring daqs. Gjanfi, idur tajjeb għal Swieqi ballu laterali. Cross interessanti, daqqa ta' ras, attenzjoni, miratlu minnaħa ta' fella. Miratlu ta' fella li b'xi mod jew ieħor l-awtorizza. U jsalfa r-riżultat kien cross frem tajjeb u insidjus minnaħa tal-Enemetox. Iħares tgħid għallux darba l-arb tgħid fil-fatt hekk jagħmel jiena tal-frik jekk tispiċċa l-konfront huwa partita ta' wieħed wieħed bejn dawn iż-żewġ timijiet li jibqgħu mhumiex magħluba.